Id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kien mibni fuq il-metafora tal-maratona. U kull tip ta' ostaklu kien hemm kesħa, kien hemm xita, minn kollox, riħ. Però wasalt. U matul il-maratona ħassejtni vera tajjeb. Simon Busuttil reġa' kien negattiv fid-diskors tiegħu fil-waqt li appella l-kunsilliri biex ma jqogħdux jagħtu każ lil min jgħid lill-Partit Nazzjonalista li huwa negattiv. Fost oħrajn reġa' l-menta mill-prezz tal-fjuwil li qed jorħos kontinwament u għalkemm il-prezz huwa taħt il-medja Ewropea sostna hekk. Billi jżomm il-prezz tal-petrol u d-diesel għoli aktar milli suppost. Tkellem dwar l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u hawn nagħmilha ċara li l-Partit Nazzjonalista lest biex jiġġieled. Però niġġilduhom, niffaċċjawhom. Ġlieda li fi kliemu se ssir ukoll biex in-nies iħossuhom aktar kburin bħala nazzjonalisti, argument li kien juża ħafna il-predeċessur tiegħu Lorenz Gonzi. Nerġgħu impoġġuh fuq saqajh, nerġgħu inqajmuh fuq saqajh, nagħmlu lin-nies hemm barra kburin illi huma nazzjonalisti. Żied ukoll li se jkun qiegħed jiddefendi isem il-partit. Però l-pożizzjoni tagħna hija ċara u għandha tibqa' ċara. Aħna il-partit irridu niddefendu ismu, l-istorja tiegħu, ir-reputazzjoni tiegħu u ma nistax u minix lest naffordja illi jitħammeġ isem il-partit. Fuq kollox Simon Busuttil huwa konvint li bil-politika li taħaddem il-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed jasal. Imma se naslu. We're running a marathon and we'll make it.